Droga, eroina u nofs fliexkun metadon instabu fid-dashboard ta' van li kien qed iġorr is-servizzi elettroniċi fil-ħabs. Il-każ seħħ il-ġimgħa għal-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar. Il-persuna li kienet qed issuq il-van inżammet arrestata fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin. Intant fi stqarrija l-Ministeru tal-Intern qal li din is-sejba saret grazzi għal aktar miżuri ta' sigurtà stretti li qed tieħu it-tmexxija tal-ħabs. Dan wara li aktar kmieni din il-ġimgħa stess żewġ uffiċjali tal-ħabs ġew sospiżi minħabba li instabu pożittivi għad-droga kokaina wara li l-Ministru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallia ordna testijiet tal-urina fuq l-istaff fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Fl-istqarrija l-Ministru tal-Intern qal li jrid jeqred darba għal dejjem id-droga fil-faċilità korrettiva ta' Kordin sabiex din il-faċilità verament isservi sabiex tirriforma lil priġunieri. Il-faċilità korrettiva ta' Kordin wara snin ta' telqa mill-gvern preċedenti sa mill-bidunet ingħatat priorità mill-Ministru tal-Intern kif urid żjara għall rieda li kien għamel fil-bidu ta' din il-leġislatura. Li ma' żjara kienet ir-riżultat f'diversi nuqqasijiet fosthom uffiċjali tal-ħabs li kienu qegħdin jiskartaw waqt il-ħin tax-xogħol.